meta naħseb fik tħabbad il-qalb għalik jieqaf għaddej iż-żmien. Noħlom il-ħolm sabiħ kif nistaqat ninsir fl-ajru għaw sal-alwin. Tiddi fuq sebħ il-jum tirrifletti x-xewqat ta' ġofija. Kull meta tkun viċin kemm jgħaddi ġri l-ħin nożom dawk il-waqtiet. Ninsa taħbit il-jum fil-verità maħkum baħar ta' tqanqiliet. Jgħaddu kemm jgħaddu snin ma nimmaġina qatt li nsib ħalek. Għax inti differenti għanġu fuq din l-art lansun li kollok fwiha l-isbaħ fost il-wart. Il-veru speċjali bħalek qatt ma nsib jien aktar mill-li taħseb għalik mhux biss ħabib. Minn meta sirt naf bik ta' ma kont nara fik ismi twelit mill-ġdid. Ġbitni maħħaċ fit-tul fuq għamilt ma'mur qalbi saħart mhux ftit. Xejn m'għandu tispjaċi kemm għamliltni kuntent li sirt nafek. Għax inti differenti għanġu fuq din l-art lansun li kollok fwiha l-isbaħ fost il-wart. Il-veru speċjali bħalek qatt ma nsib jien aktar mill-li taħseb għalik mhux biss ħabib. Meta kultant jiġu ġranet ma niltaqgħu xejn qisu l-jum ma sebaħx xemx li nħbejt ma nafx fejn. Kemm inti differenti anġlu fuq din l-art blanzun li kollok fwiha l-isbaħ fost il-wart. Il-veru speċjali bħalek qatt ma nsib jien aktar mill-li taħseb għalik mhux biss ħabib.